tkompli tikber il-qasma interna fih dan il-Partit Nazzjonalista. Dan hekk kif kważi nofs il-Kunsilliera Nazzjonalisti xtaqu li jkun hemm bidla radikali fit-tmexxija tal-partit. Bidla illi jissa se tkun diffiċli ħafna biex issir wara li għadha l-erba' Simon Busuttil mistenni jinħatar bħala kap Nazzjonalista. Kunsillier Nazzjonalista li tkellem magħna sostna li hu sħabu l-Kunsilliera Nazzjonalisti li wrew fiduċja f'Mario De Marco jinsabu delużi u rrabjati għall-fatt li De Marco rtira minn din it-tellieqa meta Busuttil kien għadu ma jnexxilux jikseb iż-żewġ terzi tal-voti fil-Kunsill Ġenerali. Ħassejt diżappuntant mit-tieni kontestant għall-leadership peress li qabel jekk hemm il-gap ta' bejwed ieħor 11% jien wieħed sedaħ ovvjament ikompli li jikkontesta dak il-pożizzjoni u peress li wieħed ma kellux maġġoranza taż-żewġ terzi tal-Kunsilliera. Dan l-istess kunsillier jirrakkonta kif grupp ta' kunsilliera u attivisti nazzjonalisti is-sibt filgħaxija spiċċaw jarmu t-tesseri wara l-bieb tad-dar ċentrali e kif indunaw li Simon Busuttil kien ser jinħatar bħala mexxej tal-Partit Nazzjonalista. Xej komozzjoni għax kien hemm nies li meta raw li Simon Busuttil li ħafna minn kunsillira kien assoċjetat mat-telfa kbira li ġara il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni. U kien hemm nies ukoll li bdew jarmu t-tesseri li kien hemm minn dawn nies kienu konsillira u kien hemm min kien ovvjament tesserat biss. U qalu li sakemm ikun hemm Simon Busuttil dawn nies mhumiex se jappoġġjaw il-partit iktar minn hekk. Għalkemm il-kandidati għal kariga ta' mexxej tal-partit għadu jippużaw flimkien għar-ritratti u sostnew li din kienet tellieqa bejn il-ħbieb. Dan il-Kunsillier Nazzjonalista ikkonferma magħna li kienet qed issir pressjoni kbira fuq il-Kunsilliera sabiex jivvutaw lil Busuttil waqt din l-elezzjoni. Fil-ġurnata tal-votazzjoni kien hemm nies li kienu din fil-bib bdew jgħidu bdew jimmarkaw nies ovvjament votaw tesserati u kunsilliera kunni biex jivvutaw lil Simon Busuttil u ovvjament sar klim ta' sinti mhux adattat biex uwaqgħu l-valur tal-kandidati l-oħrajn. Din il-pressjoni kienet ġejja skont dan il-kunsillier li appoġġja lil De Marco minn nies li ħarġu fid-deri jappoġġjaw lil Simon Busuttil u kif ukoll minn membri tal-istess kummissjoni elettorali maħtura biex tissorverja dan il-proċess. Ovvjament huma l-istess nies li dejjem jidhru ovvjament kien qed jidhru ma' Simon Busuttil kien qed jidhru fil-kummissjoni, jiġifieri hawn dawn in-nies għamlu mezz li l-ħol tagħhom fuq il-kunsilliera jkun tant li qed ikkontrollaw fejn kienet imorru l-voti. Din l-istess klikka li mbuttat il-quddiem lil Simon Busuttil pruva tħammeċ ukoll lil De Marco billi bdew jgħidu lil kunsilliera li kien tortijaw li kien hemm diżastru fil-mepa u kif ukoll li De Marco mhuwiex mexxej denju għal Partit Nazzjonalista. Fuq ġiex affarijiet dik ħaġa kien hemm li l-problemi tal-mepa ġabhom bideħ u li huwa bniedem mhux ta' min jafdaħ u ovvjament m'għandux il-kwalitajiet ta' leadership biex imexxi l-partit għarrebħa li ġejja fil-elezzjoni. Fl-opinjoni ta' dan il-kunsillieru kif ukoll ta' diversi kunsilliera oħra tal-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil mhuwiex se jkun qed jiġi bidla fih dan il-partit. Bidla illi tant nazzjonalisti ġenwini huma ċċana liha. U taħseb bħala kunsillier, taħseb li ħajnbiddlu l-affarijiet tal-Partit Nazzjonalista? Ħajmorru għall-aħjar? Jien ma naħsibx, sempliċiment għax l-istess nies li kien hemm wara Lorenz Gonzi illum qed jappoġġjaw lil Simon. Dawn id-dikjarazzjonijiet jiżdiedu ma' dak il qalu l-eks attivisti nazzjonalisti matul l-aħħar jiem bħall-eks deputati nazzjonalisti Jeffrey Policino Orlando u Franco De Bono li l-kol jemnu illi b'Simon Busuttil se jkun hemm bidla biss fluċuħ u mhux fl-attitudni.